Il-President ta' Malta Mary Louise Colejro Preka ħabbret ir-raba' sejħa l-applikazzjonijiet għal fond tal-għaqdiet volontarji, fond amministrat mill-Malta Community Chest Fund u li se jammonta għal 850,000 euro. Mis-sena l-oħra l-hawn il-fond esperjenza bidliet sostanzjali, bl-iktar waħda kruċjali tkun dik li s-sejħa hija miftuħa biss għal dawk l-għaqdiet li huma rreġistrati mal-Kummissarju għall-għaqdiet volontarji. Waqt tħabbira l-applikazzjonijiet, iċ-chairperson tal-fond Karm Borċ spjega kif fil-waqt li s-sena l-oħra kien hemm sejħa għal proġetti soċjali u sejħa għal dawk infrastrutturali, din id-darba dawn ġew amalgamati. Minn din is-sena għadna dawn iż-żewġ sejħiet f'sejħa waħda u allura din nitkellmu fuq proġetti soċjali b'element qawwi soċjali, però wkoll jista' jkollhom element infrastrutturali. B'infrastruttura hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq xiri ta' apparat ġdid, tiswija ta' bini, etc. Ġifieri dak kollu li jista' jgħin lil dik l-għaqda volontarja fil-proġett soċjali tagħha. Bidla oħra kienet fit-tqassim tal-finanzjament. 40% se jingħataw mal-kuntratt, 35% wara li jkun preżentat ir-rapport interim u l-aħħar 25% wara l-preżentazzjoni tar-rapport finali. Barra minn hekk, il-massimu li kull proġett jista' jibbenefika minnu se jkun qed jiżdied. Għal proġett individwali n-nefqa massima se tkun ta' 40,000 euro, għal dawk li jridu jaħdmu ma' ħaddieħor massimu ta' għaqda oħra, ġifieri mela din nitkellmu proġetti b'żewġ għaqdiet volontarji, il-somma massima li jistgħu jibbenefikaw minnha hija ta' 90,000. Fil-Palazz ta' San Anton, Bord spjega kif il-prijoritajiet ta' dan il-fond jirriflettu 17 mira stabbilita minn Nazzjonijiet Magħquda b'rabta mal-iżvilupp sostenibbli. Fl-aħħar mill-aħħar lan tagħna huwa li nkabbru u nsaħħu l-kapaċità u ġvera tal-għaqdiet volontarji tagħna li jkunu kapaċi mela li jieħdu proġetti ta' din il-kalatura flejjes kbar u jkunu kapaċi mela jamministrawhom u ovvjament jamministraw il-finanzi tagħhom. U għalhekk aħna rridu nżommu u ninsistu fuq relazzjoni ta' ħbiberija u mhux ta' inkwiżizzjoni.